Bdiet tinbena triq Giuseppe Spiteri fir-Rabat Għawdex b'investiment ta' kważi €9,000,000. Dan tħabbar waqt żjara mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri waqt li kienu għaddejjin ix-xogħlijiet. Hawn ġie spjegat kif din it-triq qed tinfetaħ sabiex mhux biss tingħata aċċess lir-residenti imma wkoll bħala parti mill-proċess sabiex tingħaqad ma' toroq oħra fir-Rabat sabiex jonqos it-traffiku fiċ-ċentru tal-Belt Victoria. Apparti li nagħtu aċċess u triq xierqa għal residenti ta' hawnhekk, nkunu wkoll qegħdin fil-futur nillinkjaw din it-triq ma' toroq oħrajn ġewwa r-Rabat u propju li ifisser li qed iwassal ukoll anqas traffiku miċ-ċentru ta' Rabat. Fost oħrajn, ix-xogħlijiet jinvolvu servizz culvert sabiex jgħaddi l-kejbil tad-dawl u servizzi oħra u ġew introdotti wkoll is-servizzi tal-ilma u tad-drenaġġ. Qegħdin inħadnu wkoll il-politika ġdida tal-Gvern fejn is-servizzi b'mod partikolari l-wires tad-dawl li jkunu mnedlin mal-faċċjati hawnhekk ser ikunu kompletament aboliti. Dawn ser jgħaddu kollha mis-service culverts li qegħdin hawnhekk nibnu preżentament sabiex fl-aħħar mill-aħħar nibdew innaqsu minn ħafna clutter li jkollna mal-faċċjati. Il-Ministru Clint Camilleri tenna wkoll li l-istess qed isir fit-triq ta' wara s-sur, triq li mallem. Propju hemmhekk permezz tal-junction il-ġdida li ser nkunu qegħdin nagħmlu, ser nkunu nneħħu il-bottleneck li għandna preżenti. U għal daqstant dan huma żewġ proġetti fiċ-ċentru tar-Rabat li huma maħsuba aktar minn kollox sabiex inaqsu traffiku minn ġewwa ċ-ċentru tar-Rabat sabiex wieħed ikun jista' jaċċessa partijiet differenti ta' Għawdex.